Il-Prim Ministru Ingliż David Cameron ma tantx hu kuntent b'Malta bħalissa. Dan għax wara li pajjiżu ilu 4 snin jiġi l-ewwel f'dik li lista ta' drittijiet għal persuni LGBTIQ ippubblikata minn ILGA Europe, din is-sena ir-Renju Unit waqa' fit-tielet post u post ir-Renju Unit ħadu propju pajjiżna. F'taħdita fl-uffiċċju tiegħu magħruf aħjar bħala Number 10, Cameron qal irrid dak l-ewwel post mill-ġdid. Saħansitra issa għamel il-mira ambizzjuża li jbiddel id-dinja bil-kampanja li jrid jagħmel favur id-drittijiet ta' persuni LGBTIQ. Fl-aħħar snin il-Prim Ministru Cameron kien kwotat jgħid flimkien għandna nkunu kburin li ngħixu f'pajjiż li huwa ġġudikat bħala l-aħjar fl-Ewropa f'dawk li huma drittijiet. Però din is-sena dik id-dikjarazzjoni tista' ssir mill-Prim Ministru ta' Malta. U fil-fatt ma naqsux il-battuti bejn il-politiċi bil-Ministru għad-Drittijiet Ċivili Helena Dalli tinnota id-dikjarazzjoni fejn David Cameron qal li jrid jiġi Malta biex jara x'ġara u hi weġbitu most welcome.